Membri parlamentari leali għal Simon Busuttil qegħdin jippjanaw biex iqalftu l-barra lill-kap nazzjonalista Adrian Delija. Il-Gazzetta Malta Today tfisser dan bħala parti mill-isforz biex iwaqfu lil Delija milli jissospendi lil Busuttil mill-partit. Sospensjoni li Busuttil qiegħed jaffaċċja wara li kien ħaġa waħda f'dik deskritta bħala l-ikbar gidba fl-istorja politika ta' Malta, il-każ Grant, fejn l-inkjesta maġisterjali saħansitra ikkonkludiet li l-akkużi firħa fil-konfront tal-Prim Ministru u martu kienu imsejsa fuq dokumenti falsifikati. Fost il-membri f'dan il-grupp li qed jopera minn uffiċċju l-Belt hemm l-eks segretarji ġenerali Rosette Take u Paul Borch Olivier, l-eks president tal-Partit Nazzjonalista Enfenek u bosta membri parlamentari. Ingħad li fl-aħħar jumejn dan il-grupp żied il-pressjoni e kif il-fazzjoni ta' Delija għadha ikbar fin-numru, għalkemm huma biss 3 is-siġġijiet li jistgħu jagħmlu d-differenza kollha. Il-pressjoni żdiedet ukoll fuq it-3 deputati Awċin, Chris Said, David Stellini u Fredrika Zoppardi biex jagħtu l-appoġġ tagħhom lil Busuttil. Il-Malta Today tispjega kif skont il-Kostituzzjoni jekk il-membri parlamentari favur Simon Busuttil jiksbu l-maġġoranza fl-oppożizzjoni, saħansitra jistgħu jitolbu l-intervent tal-President tar-Repubblika biex il-kap jitneħħa. It-taqlib fl-oppożizzjoni u l-possibilità ta' ribellioni waslu wkoll fil-faċċata tat-Times of Malta li tinnota kif Marlin u Godfrey Farrugia, eletti fil-Parlament fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista, jinsabu lesti li jingħaqdu mad-deputati ribelli u jappoġġjaw mozzjoni ta' sfiduċja fil-kap Adrian Delija.